U nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U jiena ninsab raħal Twerejdi ħaż-Zabbar fi triq In-Newl biex inkunu preċiżi qegħdin jien u Daniel kif qed taraw hawnhekk llum m'għandux tim. Issa, x'taħsbu li tfisser triq In-Newl? X'inhu newl? Dak ikunu ikun ħajtu romblu hekk sewwa, u jagħmlu tapeti. Taqfint. Għamel ma nafx jien għandi sebejn hija. Ma jennewl, qed tiftakru n-newl. Tiddaħħak in-nies taf. Prosa il-qatta. Bonġu. No, esso għal oġġett tar-rabe, No. Il-newl jinħadem. Jgħamlu. Zom, ġifieri inti qed tgħid jiġi minn xiex. Xaġa tar-raba. Jaħdmu bħal xi suf minnu. Mis-sof. U mbagħad x'jiġri? Jaħdmu, hemm għawdex hemm ħafna min jaħdmu. Jgħamluh. All right. Għadni konfus, taf x'inhu newl? La ma nafx x'inhu jien. M'għandekx idea. Għaxej. U int? Ma nafx. Da jaf? Jew di ġili. Fajla dik. Fajla dik? Da taf x'għandek tissaqsih. Fuq iċ-Ċajna. Fuq iċ-Ċajna? Mela, tkellmu. Fuq iċ-Ċajna, għajli fuq iċ-Ċajna. Kellu artisti hemm. Mela jgħamur niskopri x'inhu dan newl għanzi ħalli fidej Daniel biex b'xi mod jispjegalna x'inhu n-newl. Tlaqna. U minħa Zabbar fi triq In-Newl ma stajniex eżatt naqbdu l-kaptu ta' x'inhi newl. U allura ġejna bi pruwa limiti tar-Rabat. Tajjeb. Bi pruwa limiti tar-Rabat. Qegħdin ma' Antwan tan-newl, ġifieri aħjar minnek m'hawnx min ifhemna. X'inhu dan newl? Mela n-newl hija dal-magna l-antika illi fija fuq asir l-insiċ, jisiru drapijiet, twapet, per eżempju qabel fl-antik kien hemm l-onnella, kull tip ta' materjal maħdum ta' drab kien isir bin-newl. Mela n-newl huwa il-makkinarju li bih tinseċ il-materjal. Ekku, eżatt. Ġifieri din hawnhekk huwa newl antik dan newl. Dan n-newl għandu qrib il-200 sena. Ilu għandna 7 ġenerazzjonijiet, jien niġi 7 waħda. U bekk nafu li għandhom mal-200 kellek iktar ukoll ġifieri bħala snin. U inti kemm ilek tagħmel dan ix-xogħol? Jiena bdejt natgħallem kelli 8 snin u llum għandi ta' 50 allura niġi li 43 sena jien. Inti l-ġenerazzjoni ta' warek ma kienx qed tkompli għaw xejn. Ħanejtek, għandi jiena 3 tfal, għandi iż-żgħir u l-kbira jafu jien ġumma però l-ġurnata kulħadd għandu biex nettek it-triq tiegħu. U l-lum daċxu l-lum biex tanu bħalla hobby daċa diffiċli ħafna. Il-verità kienet li inti kont l-aħħar wieħed f'Malta għaw deċem sinjura jisimha Alda li tagħmel dax-xogħol, però ma waqafx hemmhekk għad din is-sena ħadmut. X'għamilt? Jiena diffieri kien hemm skema tal-Malta Enterprise biex ma ntelefux snaj antiki. Jiena applikajt għalija u tħaltu l għandi 13 student qegħdin jitalmu din is-sena. Li żar tlieta minn għalija għandhom 23 u biex nitek l-aktar ħadanzi għan għanda 73 sena. Post ma tajġ dik, Isma, u għenu kukolla għaduħra tal-Merill, u xek? Iva, il-Merill għenu ħafna biex nġib fondi mill-Europa u anka parti minnek jgħinu n-nikol biex iġibu l-anka turisti għonek biex jaraw kif iżer il-xol u jisir biex netek tkun għalja tkun għanna kbira ħafna u biex huma jgħinu nipromovi s-sena tiegħek biex ngħidlek. U għennu ukoll biex terġa' tibda tuża u ma jintremmiex is-suf tan-nax ta' Malta. Dik hija importanti ħafna ngħidha li bis-sa tagħhom irnexxielna nġibu fondi mill-Ewropa biex illum għandi jiena biex nitek makkanarju li ħadem qebl-idejn li jgħinna ħafna fix-xogħol tas-suf tan-nax biex nabormu u biex nispinjaħ ukoll. U dik kien ftit informazzjoni dwar in-newl issa suppost illi kulħadd jaf x'inhu. Ara. Jesaħ. Ara. Kemm? Jesaħ. Għaliex? Għax għat li dak li kien għaw jien. Ma mhux jien. Ħalih. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla.